F'Sibtilejt l-Arċisqof ammet 14 adult li permezz tas sagramenti ta' dħul fil-ħajja nisranija, Magħmudija, Griżma u Tqarbin saru membri tal-Knisja Kattolika. L-insara l-ġodda huma mill-Albanija, iċ-Ċina, l-Indja, l-Kolombja, Malta, Mauritius u r-Renju Unit. Fl-omelija tiegħu waqt il-quddiesa ta' Sibtilejt, l-Arċisqof Charles Scicluna rrifletta fuq il-ferħ profond u l-bidla li ġab miegħu il-qawmien ta' Ġesu, b'referenza għal ġrajja tan-nisa li marru jidilku l-ġisem ta' Ġesu, iżda sabu qabar vojt għax kien qam mill-mewt. Monsinjur Scicluna enfasizza li l-qawmien ta' Ġesu jbiddel il-mewt minn ħajt ta' tmiem f'bieb għall-ħajja. L-Anġlu jagħti lil dawn in-nisa twajbin il-messaġġ li llum jimla l-qalb ta' kull wieħed waħda minna b'ferħ profond. Qam mill-mewt. Ma reġax lura mill-mewt, imma qam mill-mewt. Għadda mill-mewt, miet tassew. Imma fil-qawmien tiegħu il-mewt ta' kull wieħed waħda minna tal-eżis tagħna li marru qabilna minflok ħajt ta' tmiem sar bieb li jagħti għall-ħajja. U jfakkarna li l-qabar ta' Ġesu u vojt biex ma nibżewx mill-mewt u li permezz ta' tbatija u l-obbedjenza ta' Ġesu aħna jkollna l-ħajja fil-milja kollha tagħha li d-dinja ma tistax tagħti. Ejjew nirringrazzjaw il-Mulej illum talli fl-obbedjenza tiegħu lejn il-Missier għadda mill-mewt ħarxa tas-salib minn dak il-bieb ta' umiljazzjoni, turufnament, persekuzzjoni u tortura, mill-kanċellazzjoni fiżika tal-eżistenza tiegħu. Għadda minn dak kollu biex aħna ikollna l-ħajja. F'dan il-lejl qaddis l-aqwa wieħed fost lil kollha lill-insara l-ġodda l-Arċisqof appellalhom biex iġeddu kontinwament l-impenn tagħhom lejn Kristu.